L-istorja oħra li rrid naqra illum hija marbuta ma' vjaġġ jew inkella safra li għamilt jiena u l-mara fis-Sirja. Din id-darba l-istorja hija dwar il-belt ta' Aleppo u s-suq ta' Aleppo. L-istorja jisimha Iċ-Ċittadella u s-suq ta' Aleppo. Kien l-24 ta' Lulju 2010. Filgħodu żbaħna fil-belt kbira ta' Aleppo. Konna fit-tieni l-ikbar belt fil-pajjiż tas-Sirja. Aleppo, jew kif inhi magħrufa bl-Arbi bħala Ħalab, jingħad li t-tieni l-iktar belt fid-dinja li ilhom joqogħdu n-nies fiha bla waqfien wara l-belt kapitali Damasku li tiġi qabilha u titqies bħala l-iktar belt li ilha abitata mill-bniedem. Il-belt ta' Aleppo, jew Ħalab, hija marbuta ma' Abram tal-Bibja fejn jingħad li kien f'dan il-post li hu ħaleb il-baqra tiegħu u għalhekk jagħmel sens li sem bl-Arbi Ħalab għal din il-belt. Filgħodu tlajna ċ-ċittadella ta' din l-istess belt li qisha dik li għandna fl-Imdina jew fir-Rabat ta' Għawdex. Minn hemm fuq tara il-belt kollha taħtek, blokok ta' djar sa fejn tilħaq il-ħarsa u ammont kbir ta' moskej u xi knejjes insara fosthom tal-Maroniti. Wara morna s-suq. Esperjenza tal-ġenn. Ħanut wieħed ħdejn wieħed tul triq imsaqfa. U mnalla għax is-sħana kienet qawwija. Bi speċi ta' tieqa fis-saqaf biex minna jgħaddi d-dawl. Triq twila tal-inqas xi kilometru. U dejqa kemm joqogħdu 4 min-nies mixjin ħdej xulxin. Iżda minn dik id-djuqija iridu jgħaddu in-nies. Karettuni mobbija, xi van jew trak żgħir u tista' ġibx jekk jgħaddi xi ħmar mobbi saru ħommu fuq kull żewġ naħat ta' ġembejh b'affarijiet ta' kull kwalità. Quddiem kull ħanut is-sit jifrex parti merkanzija fuq tilari li jkomplu jdejqu mill-passaġġ. Is-suq ta' Aleppo mimli b'kollox. Il-biesi tan-nisa, drappijiet fini mill-aktar imlewna, ħarir, oġġetti tad-dar, xkejjer mimlija ħwawar minn kull kwalità li jaqsmulek qalbek bir-rieħa, fwejjaħ, sandlijiet u żraben, twapet mill-lifjen, borrom u twaġen imdendlin minn mas-saqaf, oġġetti maħduma fil-ġilda, kaxxi bil-wiġġ dekorat, tpinġijiet għal fuq il-ġisem magħrufa bħala ħena, laħam tal-annimali imdendel bla friża xejn, antikitajiet, ġojellerija, arloġġi tal-idej jaħdmu fl-ilma biex juru li huma tassew waterproof, ħobs ċatt jiġbaħ lil pita bread, il-ħxuna ta' pitazz mill-irqaq u għandu daqs ftit akbar minn ta' pizza. Min jagħmel tip ta' dib jgħidulu hummus u varjetajiet differenti ta' ħwejjeġ imżejjen tan-nisa li jostruhom minn rashom sa saqajhom. Imma l-għaġeb f'dan is-suq huma l-uċuħ. Tara uċuħ qishom karattri tal-Bibja bħal Mosè, Ġakob jew xi Barabba jew donhom xi rajja minn xi pageant tal-miliet. Uċuħ imbasktin u mkemxin sabiħ, tarbuxijiet fuq l-irjus li qatt ma rajt bħalhom, daqniet puliti u mgerbxin, baffi kbira f'xaktarx kien iżomma San Pawl jew xi wieħed minn sħabu l-Apostli. Nies mill-Afganistan bħal dawk li naraw fuq it-television, oħrajn mill-Iraq, mill-Ġordan u mit-Turkija. Nisam libsin drappijiet minn kull lewn, mottija minn rashom sa saqajhom b'xaq żgħir quddiem għajnejhom biex jaraw. Oħrajn saħansitra velu wiswed irqiq imqabbad quddiem il-wiċċ. Laqatni vann li għadda jdoq il-ħorn bil-bumper maqluħ, iċempel u mwaħħal b'tejb kannella minn dawk li għalqu l-kaxxi tal-kartun. F'daqqa waħda inħoss min jimbuttani minn dari. Ħares lura u nsib ħmar xieħ ma' wiċċi jitqanżaħ biex iġorr it-tagħbija li kellu fuq daru u fuq ġembejh ukoll.
kien mobbi ombli ta' drab poħxon, ikkulurit u b'disinji differenti. Sida li kien imgeżwer minn rasu sa saqajh bidrab ta' kulur abjad silx, beda jsawwat lill-imsejken ħmar bi frustin u jgħajjat hej, hej biex ħeġġu jaġġel. In-nies warbulu fil-ġenb. F'daqqa waħda, tifel ta' xi 7 snin li kien bil-qiegħda fuq ġebla qam jiġri u mar ta' daqtej ta' sieq b'kemm Alla taħ saħħa fuq l-aksa ta' sieq il-ħmar. Il-povru ħmar beda jinħaq bluġieħ, iżda sidu kollu rrabjat għajjat aktar hej, hej! U l-frustin din id-darba użaħ fuq il-koxox mikxufin ta' tfajjel.